Azzopardi m'għandux idea jekk kienux isiru testijiet ta' droga fost dawk li jaħdmu fil-Facilita Korrettiva ta' Kordin. Ar minn hekk mistoqsi jekk jaħsibx li dan is-suġġett kellu jittieħed b'aktar serjetà, b'ton sarkastiku Beppe Fenekadami wieġeb lil One News li ma jaħsibx li s-suċċess ta' Ministru għandu jitkejjel skont kemm jagħmel testijiet tal-urina. Ix-xahar li għadda l-Ministru tal-Intern Mallija ħabbar li kienu se jibdew isiru testijiet fost il-gwardjani tal-ħabs. Żjara sorpriża waslet biex żewg uffiċjali instabu pozittivi għad-droga. Fil-waqt li Shadow Minister għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Azzopardi ftaħar li saru aktar minn 4,000 testijiet tal-urina fl-aħħar 5 snin fost il-priġunieri, ma kienx jaf iwieġeb jekk sarux dawn it-tip ta' testijiet fost persuni li jaħdmu il-ħabs. Ġilita korrettiva ta' Kordin fl-aħħar 5 snin saru iktar minn memorja. U għabżak minn qabel ma tiġibdek l-istatistika, aktar minn memorja. Iktar minn 4,000 test tal-urina fl-aħħar 5 snin fil-Facilita Korrettiva ta' Kordin li kienet fuq il-priġunieri. Ma nafx jekk sinċerament hawn li informazzjoni tiġi fuq uffiċjali jew le. One News huwa infurmat li uffiċjali riżulta pożittiv għad-droga kien ilu 18-il sena jaħdem fil-Facilita Korrettiva ta' Kordin. Mitlub iwieġeb jekk jaħsibx li dan juri nuqqas qawwi fih dan il-Ministeru preċedenti, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami wieġeb b'ton kważi ċajtir, riżulta li lanqas biss kien jaf bl-aħbar. Jena, jekk inqabdu bejn in-nies illi jistafu kellhom traċċi ta' droga f'urina tagħhom aħbar qed niswieġba. Hawnhekk il-wieġbu għalhom indipendentement jekk ilhomx 18-il sena, ilhom xahar. Mhuwiex nuqqas tal-Ministeru li ma sarux biżżejjed testijiet dak iż-żmien iva. Jiena jalla kull Ministru wieħed wara ieħor ikompli jżid biex jintaw it-tip ta' abbużi inkluż abbuż ta' droga jinkomplu nirristrinġu f'xi possibbli. Issa hekk il-Ministru preċedenti ma mhix suppost tagħmel iktar testi tal-urina mill-Ministru preżenti, issa jekk huwa dak xi kejl kif redow kejlu s-suċċessi tal-Ministri, allura jkun wasalna f'livelli ogħla. Iż-żewġ uffiċjali ġew sospiżi minn xogħolhom sakemm tiddeċiedi dwar dan il-każ il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku.